Is-sidien ta' żwiemel ta' tiġrija kienu se jibqgħu b'diversi domandi mhux imwieġba dwar il-futur ta' dan l-isport u kien grazzi għall oppożizzjoni li fil-Parlament insistiet biex dan l-isport ikun imħares u ma jintilifx. Dan qalu l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Jidrendelija l-erba' fil-Parlament. Illum stess wara l-ofsinhar l-Oppożizzjoni għamlet sigħat tinnegozja biex iġġib l-aqwa kondizzjonijiet f'dak li hu l-investiment ġewwa l-Marsa li kieku ma kienx l-Oppożizzjoni kien ikun biss eżerċizzju ta' spekulazzjoni u grazzi għall-Oppożizzjoni jista' jkun illi jkun verament investiment fl-isport. L-Oppożizzjoni ivvutat favur dan l-iżvilupp wara numru ta' tibdiliet li saru u li kienet strumentali għalihom l-Oppożizzjoni fil-Kumitat tal-Verifika. Il-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar talab li titneħħa l-possibilità li jkun hemm it-tlielaq tal-klib fil-Marsa, xi ħaġa li anke l-MSPCA esprimiet nuqqas taqbil totali ma' din il-possibilità. Fuq dan, il-Gvern kellu jbaxxi rasu quddiem il-pressjoni tal-Partit Nazzjonalista biex din il-possibilità titneħħa. Min-naħa tiegħu il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-isport Ryan Kallus sostna li għandu jkun hemm żieda fil-price money ta' tlielaq għax dan ma jirriflettix u ma jirrikonoxxix id-dħul sostanzjali li dan il-kummerċ se jkun qiegħed iġib miegħu. Ryan Kallus propona fil-premijiet fl-ewwel sena ikun hemm żieda ta' 50% fil-waqt li fis-snin ta' wara kull sena ikun hemm 20% żieda. Il-Gvern iżda ma aċċettax din il-proposta u prova jiredikola l-kummenti u reazzjonijiet li l-Oppożizzjoni ġabret minn numru ta' sportivi. Ryan Kallus fl-emend li ressaq qal id-dilettanti għandhom ikollhom parkeġġ b'xejn kemm għalihom u kif ukoll għal karrijiet ta' żwiemel u enfasizzaw ukoll fuq il-fatt li l-korsa trid titlesta f'numru ta' xhur u li l-Gvern irid l-ewwel ipoġġi l-ħidma sportiva u mbagħad dik kummerċjali. Min-naħa tiegħu il-kelliem għall-Oppożizzjoni dwar il-finanzi Mario De Marco insista li l-Polo Club għandhom jibqgħu jużaw il-pitch tan-nofs ta' trakka it-tnejn l-erba' u s-sibt. Mario De Marco wkoll enfasizza u ġibet l-attenzjoni għal mod kif saru numru ta' sejħiet biex isir l-iżvilupp ta' dan il-proġett.